Partit Laburista sabaħ kmieni dal-għodu man-nies fil-lokalità tal-Mosta fejn numru ta' kandidati laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali iltaqgħu man-nies li kienu qed jagħmlu l-qadi tagħhom fuq il-monti. Dan kollu qed isir bħala parti mill-kampanja Is-saħħa lil-Maltin fejn grazzi għal dawn l-inizjattivi ir-residenti ta' bosta lokalitajiet qed ikollhom l-opportunità jitħattu dwar temi kurrenti u affarijiet li jolqtuhom mal-kandidati, deputati u membri mill-Eżekuttiv Laburista. Il-Partit Laburista kompla jħeġġeġ lil-Mostin u dawk kollha preżenti dal-għodu biex jaħsbu għal ġejjini tal-lokalità tagħhom u tal-pajjiż u bekk fit-8 ta' Ġunju jivvotaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista.